kien wieħed mill-ħafna dettalji grafiċi li ħarġu mis-sentenza li ngħatat fil-konfront taż-żewġ patrijiet li abbużaw mit-tfal f'dar San Giuseppe. Iżda din id-darba ma kienx dwar il-qassisin infushom, kien dwar raġel ta' nazzjonalità barranija li kien jitħalla joħroġ l-tfal ta' San Giuseppe u joħodhom fid-dar tiegħu. Hemmhekk kien jaħsel l-tfal fix-xawer. Ġieli daħalu nnifsu jinħasel magħhom fl-istess xawer u kif kienu jkunu hemm ġieli anke abbuża mit-tfal sesswalment. Dawn id-dettalji tagħhom ex-impjegat tad-dar San Giuseppe Joseph Michael Calleja li fis-seduta tal-5 ta' Ottubru tal-2009 kien għalek. Kien hemm imbagħad każijiet, wieħed minnhom kien ta' persuna barranija li kienet ingħatat xi xogħol uffiċjali hawn Malta. Illi minn informazzjoni li kellna mit-tfal, dan li kien jieħu t-tfal tal-Istitut ta' San Giuseppe għandu u dan kien jaħsel it-tfal. Dawna kienu jkunu warwenin u jaħsilhom. U kien hemm allegazzjonijiet li dana kien jidħol ukoll għax-xawer ma' tfal u kien ukoll abbuża sesswalment minn dawn it-tfal. Fix-xhieda tal-qorti ħareġ li dan il-każ kien irrapportat lill-Pulizija, iżda dettalji waqfu hemm malli ħarġet is-sentenza fil-bidu ta' Awwissu u dawn id-dettalji kienu mniżla iswed fuq l-abjad One News segwa l-istorja. Bagħatna ta' mistoqsijiet lill-Pulizija u wara ftit sigħat irċivejna l-konferma mingħand il-korp li l-allegazzjonijiet kienu minnhom li r-rapport tal-Pulizija kien sar u li l-Pulizija investigat iżda ma sabet xejn li se tattakkużah bih. Għalkemm il-Pulizija tgħid li kollox ġie investigat f'dan il-każ, l-isem tal-persuna għadu qed jinżamm moħbi. L-istess kif qed jinżamm mistur it-tip ta' xogħol li kien inġab jagħmel f'Malta. Għadu lanqas mhu magħruf min ta' permess lil din il-persuna ikollha aċċess ħieles għal dawn it-tfal minorenni.